Dr. Angelo Farrugia, Speaker tal-Parlament ta' Malta, t-tielet l-ola kariga f'pajjiżna, kif inti? Tajjeb. Doktor, ħankunu għedin nagħtu ħarsa lejn il-ħajja politika tiegħek, ġifieri ħanibdew mis-snin passati se nibqgħu għaddejjin għall-aktar jiem reċenti. Lura fl-1996 inti dħalt fil-Parlament għall-ewwel darba. X'waslek illi tidħol fil-politika? Jien kont diġà attiv fil-politika. Jiena fis-sebgħinijiet, ġifieri bejn l-1972-73 kien għadu kif jitla l-Labour Party Dommitov fl-14 ta' Ġunju tal-1970. Ġifieri sena u nofs wara, sentej wara, kont fl-għada żgħażagħ jgħidu għal soċjalisti. Dak iż-żmien ġifieri konna attivi ħafna. U mbagħad domtek sakemm sal-1976, sena wara kont ukoll għamilt il-kors ta' teacher fix-xjenza. U mbagħad sena wara ġifieri fis-77 dħalt b'eżami minn barra spettur tal-Pulizija. Tajt il-politika kompletament. U domtek sal-1900 Jannar 96. U mbagħad ovvjament kien ġie għandi Carmelo Subonici f'nof Ġunju tal-1996 jikkonvinċi mhux lili l-mara tiegħi biex tħallini noħroġ għall-politika fid-distrett tal-Mosta. U hemmhekk bdiet il-ħajja politika fil-Parlament. U meta tħares lura mbagħad lejn dawn is-snin, għad forsi kont tobsor illi se jkollok irwolek importanti fid-demokrazija ta' pajjiżna? Mhux daqshekk, li kont żgur jinteressani fil-Parlament huwa li kont intis ħafna fil-proċedura parlamentari u meta kien hemm il-gvern tal-Fred Sant, allura 96-98, jien kont ukoll moħtur chairperson ta' diversi kumitati, fosthom il-kumitat dwar l-abbozzi tal-liġijiet. U hemmhekk konna naħdmu ħafna, niftakar kellna komitati li konna ndumu anke sa nofs il-lejl. Allura kont ħal fl-ispirtu tagħha. U mbagħad li ġara però fil-perjodu meta kellna il-problemi fil-gvern ta' Alfred Sant biex ngħidu hekk il-kriżi ta' Mintov, eċċetera. Jiena kont nippreżedi l-Kamra għaliex id-Deputy Speaker għalli tiħeġġenna nsellem hawnhekk Michael Bonici xtaq li ma jippreżedix fil-Kamra minħabba li meta jiġu meta Mintov kien jastieni, mallu ikonna equal vote għax maġġoranza wieħed kien hemm, iċ-chairperson li qed jippreżedi l-Kamra ikun tieħu vot favur id-diskussjoni u allura qisu qed jivvota favur il-Gvern. U niftakar ċedejt li talabni minn ċedilu u nippresedu u kastijajt il-vot 23 darba. U niftakar hemmhekk tajt wieħed mill-ewwel rulings li jien għandi vot oriġinali u l-vot li nikkastja għax qed chairman. Dikka kienet l-ewwel esperjenza li qed nippresedi. Dak iż-żmien kien hemm speaker illu President Miriam Spiteri da Bono. Ovvjament u mbagħad hekk ta' mada żmien iktar ħadd interess ovvjament fil-proċedura u wasal iż-żmien fl-2013 illi ġejt maħtur speaker ta' dil-Kamra. Qabel l-2013 inti kont mażul mill-poplu għal diversi elezzjonijiet. X'taħseb illi kien dak il-fattur forsi kont dejjem li bqajt man-nies? Jibqajt naħdem man-nies, kont tajjeb u ħażin kont ħafna xogħol legali prattikament xejn, anke ġurijiet għamil xejn, insomma kien hemm dak il-ġurijiet anke b'saħħithom. U dika ovvjament tagħmlek iktar approachable. Minnaħa l-oħra kont nemmen ukoll li għandi nagħti il-xogħol tiegħi legali għal min ma kellux konna nagħmel ħafna pro bono, speċjalment dawn il-każijiet fejn il-familji jitkissru ma jkunx hemm finanzi, każijiet ta' inġustizzja, jiena għamilt iktar minn 240 kawża ta' inġustizzji illi sofrew ħaddiema, eċċetera, membri tal-Armata, Pulizija, fi żminijiet gvern passati. Wara li għaddejna l-ewwel liġi, niftakar kont wieħed kont veċifru ħafna. L-ewwel liġi li għaddejna fi żmien gvern laburista ta' Alfred Sant li dwar it-twaqqif ta' Tribunal tal-Inġustizzji. U tletin minnhom ukoll ħadthom l-Ewropa u ġew enforced grazzi għal kumitat li daħħalthom fihom tal-petizzjonijiet fl-Ewropa. Dik waħda. It-tieni wkoll naħseb li trid tkun man nies. Jiena meta kont attiv fil-politika, għad nisallu fejn nies jiġu fuq illi inti tihom ċans però li tkun sinċir. Tkun sinċir, mhux ħabba l-voti tilab bid-diskors.
għaliex il-poplu eventwalment ikun jaf jekk qedlux il-verità jew le. U naħseb dik hija waħda mill-affarijiet li għamletni iktar dejjem viċin biex ngħidu hekk tal-poplu. U ma huwa ġifieri rispettivament dwar it-twemmin politiku għax il-persuna mbagħad il-karattru xorta jibqa' il-karattru dak li hu. Kif tiddeskrivihom dawk is-snin kellek diversi ruoli fiħdan kabinetti differenti, ġifieri kif kellek ir-ruoli pereżempju kont attiv ħafna fil-ġustizzja. Kellek anke sehem fir-ruoli oħrajn. Li wieħed taħseb li kien l-iktar wieħed partikolari forsi? Jiena kollha kienu ta' interess partikolari. Fil-ġustizzja meta kont xedew Ministru tal-Ġustizzja kont persuna li nemmen kif għandha tkun iktar effiċjenti l-ġustizzja. Għaliex persuna l għans li qiegħda l-qorti id-dewmien huwa diġà sanzjoni fih innifsu. Kont interessat ħafna wkoll fuq id-drittijiet tal-ħaddiema. Jiena pereżempju meta kont avukat, naħdem ta' avukat, kont anke għamilt union żgħira għal ħaddiema li kien jaħdmu fir-rampa tal-airport, għamilt ir-rampa union. U mhux kompetizzjoni ma' union oħra, ma biex intihom iktar attenzjoni, kont niddefendihom fit-Tribunal Industrijali. U kien hemm ħafna, u allura meta tkun qed tagħmel xi ħaġa u qed tħossha. Meta x'inhi l-materja tkun qed temmen fija, allura r-riżultati jkunu b'saħħithom. Għax inti barra li tkun qed temmem dak li qed tagħmel, tkun qed taħseb iktar, tistudja iktar u tara li jitwettaq dak li tkun qed tagħmel. Meta ma tkunx qed tħoss is-suġġett, hemmhekk kull ma jkunu meta konna niftakar darba minn tof kien għalina jien ma rridx pinsellati, just jisek għamel xi ħaġa. Allura dik hija il-mod kif tlajna aħna biex ngħidu hekk aħna minni ma dawn l-ġganti, fint? Ġifieri meta tinsemmu nies bħal Mintov, fedna fien Guido De Marco, il-kamp ieħor, kellek diversi. Fejn inti bil-fors trid mhux biss tistudja, imma taħseb ħafna u tkun korrett ħafna. U mhux tikkondizzjona ruħek. Meta inti tibda tikkondizzjona ruħek, tgħid mħabbek, allura it-tajjeb tiegħek ma jħarġx kollu għax ikun kondizzjonat ukoll. Inti rajt trasformazzjoni ssir mhux biss trasformazzjoni fiżika ġifieri mill-binja l-antika tal-Parlament tal dik ġdida imma anki fis-sistema parlamentari. Kif tiddeskrivi din it-trasformazzjoni? Jiena meta l-ħaq speaker niftakar kont dak iż-żmien Prim-Ministru Muscat u kien qalli Anġlu qalli ara ħanilek qalli inti għażel inti jkunx full time jew part time qalli ma l-paga l-istess. Qed li jiena l-flus qatt m'għamlu bija. Letteralment. Tejli tajjeb, insomma, ma qatt m'għamlu bija. Huwa żidt nkun full time u kont l-ewwel speaker full time. Għaliex? Għax trid nagħmel dak li dejjem xtaqt li jsir. Jiġifieri, il-Parlament, ejnetu Parlament. Mela il-Parlament fih innifsu dejjem kien qiegħed konsidrat bħala Dipartiment tal-Gvern. Dipartiment tal-Gvern. Allura meta għandek Dipartiment tal-Gvern, inti qiegħed kondizzjonat. Meta jiena trid nara li fl-iqsar żmien kemm intom speaker u għamilta fi żmien 3 snin mintu ġejt mod il-kariga għolja kostituzzjonali, illi għamilna l-awtonomija. Għamilt kumitat apposta, għamilt il-rapport tajtu dak iż-żmien kemm il-kap tal-oppożizzjoni dak iż-żmien, Simon Busutti u lill-Prim Ministru Muscat, qedtu jiena jekk mhux sassi l-awtonomija, naħseb li m'għandix għafen nota. U niftakar ir-risposta kienet ċara. U daħlet l-awtonomija. Allora dak waħda mill-affarijiet u badda ix-xandir. Ix-xandir, it-trasparenza, il-mod kif isiru rapporti, il-kumitati parlamentari, jien tħallit hawnhekk kien hawn 4-5 kumitati, illum għandna 18 kumitat parlamentari. Il-ftuħ tal-Parlament għal kulħadd. Konferenzi regolari ġol parlament, mhux għall parlamentari biss, għaż-żgħażagħ, l-anzjani, l-università, akademiċi, xjentisti, you name it, it's all there. At one time, sena waħda, il-flow tal-poplu ġal parlament kienu joddu ma' 70,000. Ġifieri dak jipparteċipaw, dak li jiġu biex jaraw. Allura il-Parlament għamlu tal-poplu. Dan kollha għamilnihom. U għamilnihom gradwalment
u ma dejjem niftħu. Anke fil-kamp internazzjonali. Fil-kamp internazzjonali qabel kien membru parlamentari jibgħatu jipparteċipa f'xi konferenza. Illum il-Parlament Malti ħoloq Parlament Internazzjonali. Jiena wieħed mill-founders hawnhekk illi ftaħt il-Parlament Internazzjonali dwar il-paċi u t-tolleranza fl-2018. Illum qegħdin għamilna diġà l-10 laqa internazzjonali u l-aħħar waħda li kienet ftit ta' ġurnat ilu fejn jiena kont wieħed mill-keynote speakers il-Nord Maċedonja. Dak li suġġerejna aħna minħabba l-kwistjoni tal-gwerra li għaddejjin fil-Vant Nofsani in partikolari u anka postijiet oħra, illi kull Parlament Nazzjonali għandu jkollu kumitat parlamentari li jiffoka fuq il-paċi. Biex il-diskors parlamentari, il-diplomazija tkun b'saħħet aktar. U dana ġiet ġew aċċettati minn fuq mit-pajjiż, mela kontribut tagħna fil-kamp internazzjonali fil-Commonwealth. Fejn Malta jiena ġejt elett diġà 4 darbiet internazzjonalment fil-Commonwealth. U hemm raġuni. Għaliex hekk niġu pereżempju meta nagħmlu proġett. Il-proġett Malti għandu kredibilità immensa. Aħna għandna bażi b'saħħitha fil-kamp internazzjonali. U allura dak kollu li stajt nagħmel għamiltu u għamilna mill-aħjar. Tajb, għana ġa neħdok ftit fuq id-dati. Fl-2013 mbagħad ġejt magħżul biex tkun speaker tal-Parlament. X'tiftakar minn dawk il-mumenti tal-bidu tiegħek, jiġifieri mill-mument li ġejt marraf li inti se tkun dak il-wieħed li se tmexxi din l-ogħla istituzzjoni għall-ewwel ftit jiem mbagħad ta' dik il-kariga. Ara, il-mixja ma kienx daqshekk immedjata. Tinsiex illi jiena dejjem kont li mmur għal dak li mhuwiex korrett. Dak li mhux korrett irid nindirizzah. Dik hija l-ħajja tiegħi. Fil-fatt nista' mmur lura meta għamilt il-kawża meta kien hemm ix-xiri ta' voti. Il-corrupt practice case, li l-uniku waħda li saret, l-uniku waħda li ntrebħet. Ġifieri għamilt kawża dak iż-żmien idilli wara l-elezzjoni tal-2008. Meta kien hemm l-allegazzjoni minn naħa tiegħi, mhux minn naħa tal-partit, minn naħa tiegħi, illi kien hemm ix-xiri ta' voti. Ġifieri mhux qed ngħidu narrattiva, u mort qudiem id-depo nesebixxi voti kif fil-fatt inxtraw. Fil-fatt inxtraw ġifieri biex jikkonvinċi li vota għall-ex jew il-Y. Meta kien hemm ir-riżultat ta' din il-kawża, ovvjament kien hemm minn la ġifieri fuqha u seta' kien hemm ma qabilx miegħi, hija mhux qed ngħid li fil-Partit Laburista. Seta' imma min ra fit-tul kien jaf li Anġlu Farrugia għamela għax huwa bniedem korrett, int ma tmux tagħmel kawża ta' xi ħaġa u ma jkollokx il-provi fuqha. Mela, meta ġiet allura 5 years after, intrebħet mill-Labour Party. Ovvjament jiena ma kontestajx għax ovvjament kont irreżenjajt fl-2012, kelli disgwit ma' Joseph Muscat, nsellem minn hawnhekk, imma dak kien disgwit, u stess is-suġġer nominali nkun speaker. U jiena aċċettajt dik il-kondizzjoni li nkun full time u rrid nagħmel riformi kollha u għamiltu ċara. Anke t-televiżjoni, fejn kien hemm kompetizzjoni li għandniex għalfejn konna televiżjoni fil-Parlament meta hemm ħafna televiżjonijiet f'Malta, privati u le. Il-poplu għandu jkollu dritt b'xejn free to air li jara x'inhu jsir fid-demokrazija, l-ogħla soċjetà pajjiż. Dawn huma kollha. Allura l-ewwel ġranet kienu ġranet li tissib saqajk biex inti tibda tieħu deċiżjonijiet. Kemm importanti dan l-irwol, ġifieri qegħdin nisimgħu iktar ma jmur kemm importanti d-demokrazija, anke saħansitra inkorporata fis-sillabu pereżempju tal-istudenti tal-iskola, ċertu prinċipji. Kemm importanti l-irwol ta' speaker tal-Parlament? Importantissimu. Għaliex inti jekk tara u tanalizza d-diskors aħħari tiegħi li tajt fis-6 Ġunju, hemmhekk għandek il-valuri kollha wieħed wara l-ieħor. L-iktar ħaġa importanti hija illi ma jinħalix il-ħin jiġi konsumat verament għal-ġid tal-poplu, li ma jinħalix fuq l-attak personali, li jkollok ir-responsabilità ta' dak kollu qed tajt, li jkun hemm ir-raġuni u jkun riċerkat dak kollu qed tajt mhux narrattiva, għax in-narrattiva toħroq disgwid anke f'dak li qed isir fid-demokrazija, u mbagħad ovvjament kollox jinbeda minn hemmhekk. U l-iktar ħaġa importanti hija
li tipparteċipa. Inti l-poplu ma jivvotalix biex tkun fil-parlament biex toqgħod tiċċassa jew tiġi tagħmel preżent u titlaq, jew qas tiġi l-astenizmu li huwa xi ħaġa negattiva ħafna. Jiena l-ewwel wieħed li daħħalt il-sanzjoni. Jiena kont l-ewwel wieħed fil-pajjiżi kollha tal-Ewropa. Bad kien hemm il-Polonja, illi jekk ma tattendix minn ġustifikazzjoni parlament, teħel multa. U dika kont jiena daħħalta għaliex, għax is-serjetà titlob illi mhux biss tkun konxi tagħha, imma inti għandek dover lejn kull wieħed u waħda minn dawk li lilek poġġew kemm biex tarrappreżenta mhux ilhom il-pajjiż. U din hija il-valur tad-demokrazija ħajja. Dr. Farrugia, kultant fil-Kamra tad-Deputati naraw kelli tieħu xi ftit stands forsi tipprova iżżomm daqsxejn id-dixxiplina ċertu ċirkostanzi li mbaġġi li jkollok anki tkeċċi xi deputati mill-Kamra momentarjament. Kemm importanti li tinżamm id-dixxiplina u anki fid-dibattitu jkun hemm dak l-element ta' kordjalità? Ekku, min jipprova jagħmel show, u da mhux ħafna, jkun hemm wieħed ngħid iktar tlieta. Ovvjament ix-show jagħmlu imma it-telfa tkun tiegħu. Għaliex? Għax meta tipprova tagħmel tipprovoka, u mbagħad tipprovoka l-istess President tal-Kamra, is-sedja, hemmhekk kun diġà tlift, għax il-poplu jrid illi s-sedja tmexxi u tara li jkun hemm l-ordni. U min jitprova jagħmel diżordni huwa l-persuna li huwa ħajder l-iktar wieħed illi qed jagħmel disservizz lis-soċjetà. Huwa hemmhekk allura jekk imbagħad ikun irid ikkompli naqra waħdak show, ovvjament imbagħad jiena nieħu pożizzjoni bħalma dejjem ħadd kif taf int. Kif għamilt referenza inti għad-diskors tiegħek tas-7 Ġunju, segwejtu inti elenkajt il-fatt illi saru ħafna avvanzi anka smajt referenza għal ċertu statistika fl-ammonti ta' riformi li saru. Tista' telenkanna ftit dawn il-bidliet ovvjament f'ħin konsiderevoli wkoll. Kien hemm bidliet anka kif jiġi konsumat il-ħin. Qabel kien hemm skont l-ordni permess tal-Kamra li xorta qed hemm bżonn isir ħafna iktar, imma għamilna tibdiliet. Hija li inti tikkonsma l-ħin u ma jinħelix il-ħin. Ġara, li waqajna biex għal tiktar li tista' ddum titkellem 3 minuta. Imma anke mekket, jekk 3 minuta mhux qed tikkonsmhom b'tali mod li jekk għandek tindirizza fuq dil-kikra u toqgħod tagħmel 3 minuta titkellem fuq nuċċali u xorta il-lisan għoder ħalluk b'xi mod jien qed li dejjem ma tista' tibqa'. U dik waħda minnhom. Kien hemm ukoll il-mod kif issir trasparenza. Qabel nitkellmu fuq dokument, jgħidu ħanpoġġi d-dokument fuq meta l-kamra. Ent ma tkunx tax fih, ħadd ma jkun jax fih, u forsi xi mument xi ħadd ikollu li jiskopri li dana huwa 4 pager jew illum dokument u li mu within 6 minutes ikun online. Mela anka jekk nitkellmu fuq l-effiċjenza, anka l-effiċjenza u d-demokrazija titlob illi biex ikollok demokrazija vera, ikollok ukoll it-trasparenza imma b'mod effiċjenti. Mhux qed tara biss, qed tara wkoll online għandek il-fakultà li tistudja d-dokument u ċertament ħadd ma jista' jelab mad-dokument once diġà ħareġ. Dak kollha riformi li għamilnihom. Li kieku għalli ngħidlek l-iktar waħda li tagħtik sodisfazzjon f'dak li għandu x'aqsam riformi li inti ħdimt fuqhom. Jiena l-iktar waħda li ħdim fuqhom hija l-awtonomija parlamentari. Għaliex l-awtonomija biex wasalna għalija kellna niddraftjaw liġi. Kien hemm kumitat ex officio li mexejtu jiena biex nippromovu naslu fuq il-prinċipju. Mbagħad kien hemm il-liġi nfisha. U mbagħad kellna nagħmlu legal notice biex tenforza dak li hemm fil-liġi. U ma kienx faċli. Imma is-sodisfazzjoni hija tant kien ilha ġejja din l-awtonomija. Jien niftakar meta ta' hawnhekk ftit wara li kien Speaker Gonzi li kien diġà qed jitkellem fil-bidu tan-90s wara l-awtonomija, wara Mirja Spiteri de Bono, wara Anton Tabone, wara Luis Gallia, wara Michael Fenda. U kulħadd jgħid kemm important, però ma waslet qatt. Allura qed challenge kbir li kienet l-ikbar illi din jiena mhux nitkellem fuqha, mhux naħdem għaliha biss. Irrid nara. U once irrid nara, jekk għamilta ċara dak iż-żmien.
illi jekk dik mista tasal, jien m'għandix għalfejn nibqa' hawnhekk. U kont diġà lest determinat illi inkompli l-karriera tiegħi mhux. Però passet. Alla dik l-ikbar sodisfazzjon. Ma kur żbaljetek ngħid li ssir ħidma interistituzzjonali, ġifieri mal-uffiċċju tal-Ombudsman, mal-Uffiċċju tal-Awditur Ġenerali, kemm importanti li jkun hemm din il-ħidma bħala parti minn katina aktar wiesa'? Ekku, hija marbuta għaliex anke l-Kostituzzjoni nfisha torbot kemm l-Uffiċċju tal-Ombudsman, l-Uffiċċju tal-Awditur u to a certain extent ukoll il-Kummissar dwar il-Public Standards fejn jiena sakemm dom ta' hawnhekk dan illum qed nitkellmu fuq l-aħħar ġurnata, kont ukoll iċ-chairman tal-Kumitat dwar Public Standards. Mela, ikollok ir-rapporti, ikollok il-findings, ikollok id-deċiżjonijiet. Min-naħa tal-Ombudsman pereżempju jirrapporta lili dak li għamel u jrid jirrapporta jiġi hawnhekk u nitkellmu u dak li huwa ddeċieda jew rakkomanda u għal xi raġuni oħra id-dipartimenti ma nforzawx ir-rakkomandazzjoni tiegħu. Hemmhekk nidħol jien fiha, npoġġi d-dokumenti fuq il-meta kamra, eċċetera. L-istess l-awditur. L-awditur, meta l-esti inkjesta investigazzjoni, jgħaddi għalili biex jiena nkun nista' nara li dik tmur eventwalment jekk hemm bżonn tibdil fil-sistema ta' finanzjar tal-gvern li jara li l-flus jintabqu, mhux jintabqu li jkunu il-lan tagħhom intafaq tajjeb u ma kienx hemm eċċess, ovvjament hemm il-Public Accounts Committee. Dan kollha jiġu b'xumu. L-istess fuq il-Kummissar ta' Public Standards. Jgħid isma' jiena naħseb illi hawnhekk għandna każ, imma ara ftit. Jista' jkollu raġun, jista' ma jkollux raġun. Għax il-liġi qiegħda hemmhekk miktuba biex tiġi interpretata fuq dak li hemm miktub, mhux fuq dak li nixtieq indaħħal. Aħna imma dan kollu iva kien ir-rwol tiegħi u għamiltu mill-aktar mod qabli minnaħa tiegħi bħala sedja. Diġà għamilt referenza għal dak li se nistaqsik inti dwar l-irwol tal-Parlament Malti fil-fora internazzjonali. Jiġifieri anke fid-diskors tas-7 Ġunju tiegħek għamilt referenza qawwija għal fatt li l-Parlament Malti ħa sem importanti fuq livell internazzjonali. Iva, ħanejlek, semmejtek iktar kmieni il-kredibilità ta' Malta. Il-kredibilità ta' Malta tanti b'saħħitha. Illi meta nqalet il-gwerra tal-konflitt bejn Russja u l-Ukrajn, tletxu wara għalat il-konflitt, saret konferenza tal-Interparliamentary Union, ġifieri tal-pajjiżi kollha tal-Niġus Magħquda, il-parlamenti, ġo Bali. U dak iż-żmien kienet diġà bdiet il-kampanja elettorali. Allura kont jiena u kelli uffiċjal mill-Parlament. Għajjimt il-kwistjoni illi l-abeda l-konflitt, aħna Malta nemnu illi għandna naraw kif nżidu anzi il-diplomazija biex kemm se jkun naslu hekk ma jasalx il-paċi, imma nibda ninsolvu problemi li eżar riżalt tal-konflitt. U ħalaq dik li ngħidu task force ta' parlamentari magħżula minn dal-membri kollha ta' 6-7 min nies fosthom minn taslet Malta. U jiena witt minn dawk ovvjament li jiena nirrappreżenta illi kelli sodisfazzjon illi b'mod regolari differenza għal pajjiżi li ħadu pożizzjoni għax jekk int ħadd pożizzjoni favur l-Ukrajn u ma tajx ħanara kollox, ovvjament ir-Russi mhux se jiġikellmu lilek. Ma jekk inti tajt jiena ma rridx noqgħod ngħid x'ġara eżatt, jiena rrid nitkellem ma' kulħadd. Ħan nippruva nasal f'xi ftehim. Aħna għandna dik il-kredibilità u wasalna biex għajna tfal li huma displaced bħala riżalt tal-konflitt li spiċċaw qasjaw fejn missier u ommhom u għamilna il-xogħol tagħna biex dawn reġgħu ingħaqdu mal-familji. Fosthom anke għamilna DNA test biex tinkunu ċerti li missier huwa dak mhux ieħor. Kien hemm ixxi oħra fuq dak li huma priġuniera tal-kuxjenza li kienu fuq naħa oħra illi wasalna biex jiġu swapped u jmorru lura fil-pajjiż tagħhom. Jiġifieri dik waħda minnhom. L-oħra hija illi jiena ġejt maħtur President f'żewġ okkażjonijiet b'mod unanimu tal-Kumitat Internazzjonali dwar il-liġi umanitarja internazzjonali li tfisser illi naraw li nitlu f'rapporti u f'rimedji possibbli dwar dak li huma displaced persons.
ġifieri mhux refuġjati biss, dak li kellhom jiċċaqlqu minn posta li minħabba konflitt, eċċetera. Li qed nitkellem fuq 7 miljun ruħ. Mhux il-Gaza biss, mhux is-Somalia biss, għandek l-African Congo, għandek il-pajjiżi bejn l-Ukraina u Russja. Numru fejn għandek il-konflitti għaddejjin l-issa aktar minn 30 konflitt fid-dinja. Allura aħna Malta ġiet magħżula tramita s-sedja li tmexxi dal-kumitat importanti internazzjonali. Allura il-kredibilità hemmhekk. Dr. Farrugia, kif ukoll insaqsik l-iktar mument illi se tibqa' tiftakar tul dan it-terminu fl-istess ħin mbagħad l-iktar mument illi forsi tibqa' tiftakar imma minħabba xi ħaġa xi konnotazzjoni daqsxejn negattiva jew forsi li tagħtek talima. Ifhimni, kien hemm ħafna instances fejn inti titgħallem. L-iktar ħaġa importanti hija li nista' ngħid illi kull meta nikteb ruling, jien nakteb fuq 300 ruling, pubblikati kollha wara dik il-bandiera 16 kien hemm 17 il-volum. Imma l-iktar ħaġa tagħtini sodisfazzjoni hija illi tagħti deċiżjoni illi tkun studjata, kollha huma studjati, jiġifieri m'hemmx problema fuq hekk legalment. U tara iż-żewġ naħat għalkemm ikun talbu ruling minn naħa jew minn oħra illi jkun hemm l-akkord illi jgħidu isma'. Tantu hekk il-sodisfazzjon hija li l-ebda wieħed minn ruling ma ġie challenged. Dak hu sodisfazzjon. Illi ma ġiex appellat jew b'xi mod saret mozzjoni kontra l-istess ruling għal xi raġuni. Le. U jiena nemmen palma darba rajt anka aħna fil-Commonwealth ninta' ħafna speakers bejn fil-Speakers Conference. Qabelhom kien hemm speaker magħruf llum irtirat ġi jżurni milux. L-speaker ta' New Zealand, David Carter, huwa moħħ kien għalli Angelo, I followed two of your xaħna nikkomunikaw rulings. Two of your rulings. Għalli even I was a little bit concerned about such a delicate issue. Għalli ma l-fatt li inti bqajt anka u kellek il-koraġġ tagħmilha dik id-deċiżjoni. Għalli dik tfisser illi ma tara l-imparzjalità tiegħek hija korretta. U dan kumment minn xi ħadd illi ikun ta' portata u jiġi jgħidlek hawnhekk dal-Parlament, jiġi jgħidlek fuq dak l-qara. Jiena li dik huwa saqsejtni għas sodisfazzjon, dak huwa li tbaħ sodisfazzjon. Il-kitba dejjem kienet part importanti mill-ħajja tiegħek, ġifieri pubblikajt ktib volumi numerużi, xi tfisser għalik il-kitba, Dr. Farrugia? L-espressjoni ta' dak li tittajt tista' tgħidu b'mod verbali veru. Imma mbagħad skripta mano, meta tiktibha mbagħad dik qiegħda miktuba u dak li jkun jista' jara sew anka id-batija. Hawnhekk il-komportament tal-Parlament as a whole mhux xi ħaġa li hija smooth, imma hija xi ħaġa li tifhimha, tħossha, temmen fiha, tiffoka fuqha, imma mbagħad eventwalment you have to deliver it. U allura li tikteb u għaliex kif qed inti l-ebda speaker ta' qabli ma kiteb rulings. Jiena infatti niftakar minnhom mhux iċċajtajna meta Joseph Muscat għajet l-elezzjoni fl-2017 kienet il-kampanja, qed jinstana s-solt fil-kampanja nkun attiv ħafna kif taf inti kont deputat mexxej tal-Labour Party, allura kienu ħafna okkażjonijiet fejn. Allura x'għamilt? Batt mill-indipendenza tal-1964. Sakemm il-ħaq speaker jien f'April tal-2013 u ġbart il-rulings kollha volum wieħed. Qed ħalli jiġi ġiġri. Il-rulings kollha li saru mill-indipendenza sakemm indhom jien kollha jkunu pubblikati għal konsum ta' kulħadd. U kien hemm speċjalment anke għall-speakers li issa nawgura l-Kamilu Abela li ġej warajja kollu għad dispożizzjoni tiegħu dak kollu li jkun hemm bżonn in case ikun hemm bżonn jagħmel referenza. Ekku, tantiċipa l-mistoqsija li jmiss Kamilu Abela issa se jkun innominat biex jokkupa dan l-irwol. X'inhu ħsibijiet tiegħek f'dan il-mument ta' tranzizzjoni? Jiena sallu stess Kamilu ntqajt miegħu hawnhekk
diskutejna, tajtu fejn nista' ċertu handovers, speċjalment fil-kamp internazzjonali li huwa naf li ħajamlu bl-iktar mod metikolus, għax għandu diġà esperjenza bħala Ministru tal-Affarijiet Barranin, u allura u anka f'ħafna mill-xogħol li għamilt fil-kamp internazzjonali ġelli akkumpanjani bħala speaker, li ġa kellna. Però jiena nawguralu m'għandix dubju li ħajjagħmel ix-xogħol tiegħu mill-aħjar li jista', għandu l-esperjenza parlamentari li tmur lura sal-1996 għax niftakar tħallna fl-imkien fil-Parlament u dejjem nawguralu li jieħu din l-isfida, jieħu din l-missjoni bl-iktar mod serju kif nemmen li ħajjagħmel. Fuq nota forsi daqsxejn iktar personali, kif issett tara li se tkun qed qatta il-ħin liberu tiegħek għaliex se jkun ħafna iktar liberu milli hu bħalissa attwalment. Jiena ħan rispondi bid-differenza. Jien ma nafx naraħ liberu. Jiena żgur ħan nivvinta xi ħaġa u żgur ħan nemmen li għal-ġid tal-pajjiż kull possibilità fejn nista' nkun tajnuna għall-poplu Malti ħankun qiegħed hemmhekk. Dr. Farrugia, noqorbu lejn it-tmiem sensaqsik set ta' mistoqsijiet u nitlob risposta verament konċiża fejn possibbli anki b'kelma waħda. Id-deċiżjoni tiegħek tkun aktar impulsiva jew inkella analitika? Analitika. L-iktar kwalità importanti ta' speaker. Jien naħseb li tkun iżomm kemm isum kalm waqt seduta anke meta jkun hemm ċertu sitwazzjoni li ma jkunx daqshekk feliċi li ma jaqtax qalbu, jistudja, jiffoka, jisma' sew, imma irid ikun persuna li jiddeċidi. L-iktar parti diffiċli ta' dan l-irwol. Meta jkun hemm tensjoni qawwija fil-Parlament u meta inti temmen li iktar mattul ma ttawwal il-sitwazzjoni iktar tista' taggrava. Tensjoni fil-Kamra, żomm kalm jew inkella żomm sod? Nżomm kalm imma nżomm sod ukoll. Kieku kellek tiddeskrivi il-mixja politika tiegħek ġifieri mill-ewwel jum li inti kkandidajt ruħek sa issa l-aħħar jum f'dan l-irwolek importanti. Bliema ftit kelmiet, bliema frażi tiddeskrivi din il-mixja kollha. Jiena naħseb li din il-mixja kollha tiegħi hija il-korrettezza u li l-politika jekk tkun korrett fija xorta għandha il-reward tagħha mhux lill-persuna biss imma lill-pajjiż. Dr. Farrugia, grazzi ħafna tal-li samdu ħsibijiet magħna nawgurawlek issa għall-kumplament tal-karriera tiegħek ċertament li mhux se tkun qiegħda taqfa'. Grazzi ħafna.